L-għada tal-maltemp qawwi li laqat aħna ġejna Witilajn li tista' tgħid kienet waħda mill-lokalitajiet l-aktar milquta. Kif tistgħu taraw warajja l-baħar għadu mqalleb u l-effetti tiegħu jidhru b'mod ċar. Bosta affarijiet imkissra, mont kbir ta' skart u materjal ieħor li jinxtered matul il-promenad u anke partijiet mill-inħawi jinsabu marqa bl-ilma li tela mill-baħar. TVM News tkellem ma' qatt ta' sidin ta' ħwienet li ġarbu ħsarat. Vera ħażin. Għanna l-bib mkissrin tal-pizzerija, daħalna l-ilma sad ġewwanet. It affected us like business-wise, first of all. Second of all, it was inside the coffee machine is gone, all the fridges are gone, freezers are gone. So it's, I don't know, we're small businesses and this is our bread and butter. And the insurances are not covering because they're saying it's an act of God. We'll see. Ħsarat jider palissa l-qasdawl bissom għandna, ġifiri il-prodotti l-kwalità li għandna tal-ikel. Il-fridges, il-freezers, u xi equipment minn tal-catering huwa kollu fladjat imxarrab, u żgur li għandna ħafna ħsarat 100%. Però l-iktar ħaġa li nista' nfaħħar minn dil-biċċa xogħol kollha hija li ma l-10 ta' filgħodu mill-oqbad nirċievi telefonati mingħand għal-cleansing, mingħand Infrastructure Malta, mill-Ministeru ta' Trasport biex jaraw fiex jistgħu jassustuna u fiex jekk għandna bżonn xi apparat biex inkomplu imbattlu l-ilmijiet li daħlulna. Ġew huma on-site ukoll. Le ħsarat huma estensivi ħafna, tipo għandna parti minn ħanut ġebel u safi qiegħda, equipment amara, ħadna prekawzjonijiet kollha, ġifieri mbarrajna barra bil-injam u kif stajna l-aħħar li stajna, qatt m'għamel dal-maltemp danna ħafeqedin aħna. Kif qed taraw intom l-ħsarat huma kbar, ġifieri naħseb li għandna ġimgħat xhur magħluqin sakemm narġgħu litteralment nibdew mill-bidu. Kmieni l-erba' filgħodu, diversi ħaddiema mid-Dipartiment ta' Cleansing Malta kienu impenjati jinnatfu l-lokalità. Ikkalkulaw li mill-kosta ta' Witilajn biss jiġbru madwar 15-il trakk ta' materjal. Għandna ġurnata hawnhekk illum sabiex innaħħu l-materjal li tella l-baħar, u mbagħad wara se nifirxu l-operat tagħna aktar in-naħa ta' San Tomas, Birżebbuġa, Marsa Xlok, għandna wkoll San Ġiljan ta' Sliema, Mix-Xemxija u Ladira. Fit-tweġiba l-mistoqsija tal-ġurnalisti jekk in-negozju x'se jiġu mejjuna, il-Prim Ministru Roberta Bela qal li l-Gvern dejjem adotta l-prinċipju li ma jħalli lil ħadd waħdu kull meta l-pajjiż affaċċja problema. Qegħdin f'taħdidiet nista' nikkonferma li qegħdin f'taħdidiet individwali biex nevalwaw xi ħsarat kien hemm, jekk kienu xkoperti polza tal-assikarazzjoni, jekk ma humiex. Difatt illum ukoll kien hemm il-forum tas-segretarji permanenti li ġie mlaqqam bil-segretarju permanenti ewlieni fin-nofsija tal-lum stess biex isir proċess holistiku ta' kif wieħed jagħmel l-evalwazzjoni tal-ħsarat u kif nistgħu nirrispondu għalihom biex nagħmlu tajjeb. Naturalment għadna fi stadju li nevalwaw is-sitwazzjoni kollha, bħalissa hemm proċess għaddej b'saħħtu ta' tindif u ta' tiswijiet tal-ħsarat li saru, għadna f'proċess li qegħdin nevalwaw, però ma se nħallu lil ħadd waħdu. Fil-beach ta' Malta, il-qawwa tal-baħar ħallit ħerba f'Arlapsi. Ma sbieħ l-jum bosta sajjieda li għandhom kmamar hawnhekk, sidin ta' negozju u siġġuin, sebħu jaraw bejnihom id-diżastru f'dan il-post popolari tant, speċjalment fix-xhur tas-sajf. Ir-rampa li mit-triq prinċipali twassal għall-baħar tkissret għal kollox, l-iskal m'għadux jeżisti u nkixef il-blat. Ġewwa ta' wħud mill-kmamar ma jinarafx, bibien infaqgħu, ħitan iġġarfu, ġebel imdaqqas għamel ħerba lill-amara u oġġetti oħra. U dajjes iċċaqilqu diversi metri. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia żar Arlapsi u qal li ser issir mill-ewwel evalwazzjoni biex titħares is-saħħa u s-sigurtà tan-nies u se jitħejja pjan ta' manutenzjoni u xogħol sabiex Arlapsi ngħata id-dera li jixraqlu. Mal-ġurnata r-riħ batta iżda l-baħar baqa' qawwi ħafna. Wara kważi 40 sija wieqaf, is-servizz tal-vapuri tal-Gozo Channel beda jaħdem fit-8:15 ta' filgħodu. Iżda satejn wara reġa' ġie sospiż minħabba diffikultajiet fil-baħħir. Fl-4 ta' wara nofsinhar, il-Gozo Channel ħabbret li qed topera b'servizz ta' emerġenza. Il-kundizzjonijiet tal-baħar ma ppermettewx lanqas li jaħdem il-fast ferry bejn Malta u Għawdex u l-laneġġ tal-passiġġieri fil-port il-kbir u l-port ta' Marsa Mxett.
Apparti hekk, Transport Malta qalet li minħabba ħsarat estensivi, it-terminal f'Talis Sinala u s-servizz tal-ferri mhux se jkun jista' jopera qabel jinħareġ avviż ieħor. L-awtorità qalet li qed jittieħdu l-miżuri kollha meħtieġa sabiex il-post jerġa' jkun sigur. U lila reġgħu bdew il-vjaġġi tal-katamaran tal-Virtu Ferries bejn Malta u Sqalija. Bil-kumpanija lila qed topera żewġ vjaġġi u qalet li sa għada ser iżżid il-vjaġġi apparti dawk fl-iskeda.